Professjonisti li l-ħadd fil-ħodu kienu qed imexxu kampanja fid-daħla tal-Isptar Mater Dei biex iżidu l-għarfien dwar il-Mar tal-Qalb, ħallew dak li kienu qed jagħmlu biex iwettqu intervent urġenti f'raġel li kien għadu kif sofra attakk tal-qalb. Iċemplunna minn għawdex li kien hemm pazjent li qabdu uġieħ kbir ġo sidru u mar l-emerġenza tal-Isptar ta' Għawdex fejn għamlulu l-ECG u hemmhekk indunaw li kellu attakk tal-qalb maġġura. Allura ċemplunna u aħna dnilhom qabdu u ġibuh mal-ewwel u hekk għamlu ġabuh akkompanjat mat-tobba fuq helikopter, baqa ġej dritt għal ġol Cat Suite fejn qegħdin bħalissa u hemmhekk tħanna minn ġol pols u ċekkejna l-arterja, sibna li mi l-arterja li kienet misduda u ftaħnilu dik l-arterja. Il-kap tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija Dr. Robert Xwiereb spjega kif wara l-intervent li dan madwar 3 kwarti u li salvalu ħajtu, ir-raġel marlu l-ġieħ kollu li kien qed iħoss. Il-kawża primarja f'każijiet bħal dawn tkun l-istil ta' ħajja ħażin li bniedem jgħix li twassal biex jidjiequ l-arterji tal-qalb. L-arterji jidjiequ ikun hemm il-xaħam jiżviluppa fihom minħabba is-sigaretti, it-sokkor, il-pressjoni, il-kolesterol, il-pis, in-nuqqas tal-eżerċizzju u mbagħad jitlu wkoll fatturi ġenetiċi. Il-konsulent fil-kardjoloġija spjega li f'każijiet bħal dawn kull minuta tot u ħeġġel lil dawk li jissuspettaw li għandhom xi problema f'qalbhom biex jagħmlu test tal-ECG. Jekk ma niftħux l-arterja f'ħin tajjeb, hemmhekk ikun hemm ferrita fil-qalb u dik il-ferrita l-quddiem tirriżulta f'heart failure, qalb għajjiena bis-sintomi kollha tagħha u bil-pronjosi ħażin li ġib miegħu qalb għajjiena. Fl-isfond li l-mar tal-qalb jikkawża l-ikbar ammont ta' mwiet f'Malta, Dr. Xwiereb appella biex wieħed jevita t-tipip u l-ikel żejjed filwaqt li jagħmel iktar eżerċizzju fiżiku. Messaġġ li tenna quddiem dawk li l-ħadd marru l-Isptar l-Open Day organizzata mid-Dipartiment tal-Kardjoloġija. Minn barra s-sessjonijiet ta' ħarġet, dawk li attendew kellhom ukoll iċ-ċans li jċekkjaw il-livelli tat-zokkor u l-pressjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.